Żewġ persuni nżammu taħt arrest brabta ma' sejba droga. Fl-ewwel każ Olandiż tressaq il-qorti l-ħadd akkużat li importa 300 gramma kokaina f'pajjiżna bl-intenzjoni li jitraffika. Nordzerain Roberto ta' 43 sena kien arrestat nhar il-ġimgħa flimkien ma' żewġ persuni oħra ġewwa lukanda f'Taslima. Fil-waqt li l-barrani ammetta l-akkużi miġjuba kontrih, il-Maġistrat Neville Camilleri avżaħ li b'din id-deċiżjoni qiegħed iħabbat wiċċu b'sentenza sostanzjali ta' priġunerija. Madankollu l-Olandiż insista li huwa ħati. Marbut mal-istess każ tressaq separatament Josef Mahuwaci, żagħżugħ ta' 25 sena residenti l-Fgura. Ir-raġel li qed jitqies bħala riċediv ċaħat li kien fil-pussess ta' droga kokaina bl-intenzjoni li traffika f'Malta. Sa dan it-tant il-qorti ordnat sabiex l-assi ta' żewġ irġiel jiġu friżati b'effett immedjat. Żagħżugħ mill-Maċedonja ġie kkuntannat 18 xahar priġunerija sospiżi għal 3 snin wara li ammetta li saraq laptop. Christian Slavev tressaq il-qorti akkużat li lura f'Diċembru saraq il-laptop minn wara l-bank tal-Lukanda San Antonio f'San Pawl il-Baħar. Fil-waqt li d-difiża saħqet li l-akkużat ammetta minn sa mill-bidu, il-prosekuzzjoni insistit li huwa ma kkopera xejn waqt l-interrogazzjoni u li m'għandux permess ta' residenza f'Malta. Il-barrani sostna li m'għandux impjieg f'pajjiżna.